Il-Partit Nazzjonalista jrid jipproteġi id-drittijiet tal-poplu Malti Għawdxi kollu u dan se jsir permezz tal-bidla b'viżjoni li qed nofru. Aħna qegħdin fuq in-naħa tas-sewwa. Aħna qegħdin noffru bidla b'viżjoni għal dal-pajjiż. U allura ejjew inwasslu din l-aħbar lin-nies ħalli aktar u aktar nies nazzjonalisti, dawk li m'għadhomx nazzjonalisti, laburisti, dawk li huma mweġġajn għaliex fdaw lil dawn il-persuni kriminali jixtiequ il-koll li konna pajjiż normali fejn il-pensjonant jgħix aħjar, fejn iż-żagħżugħ jerġa' joħlom li qars twelidu tista' ttieħ il-futur li jixraqlu. Dan huwa l-pajjiż li jiena rrid, dan huwa l-pajjiż li aħna nixtiequ u dan huwa l-pajjiż li inti jixraqlek. Kien dan il-qofol tal-messaġġ li wassal il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt intervent telefoniku fil-programm tal-Ħadd filgħodu Analiżi. Bernard Grech qal li hu flimkien mad-deputat nazzjonalista ippreżentaw protest ġudizzjarju fil-qorti sabiex jintbagħat messaġġ ċar li issa daqshekk. Ma jistax ikun li l-membri tal-Gvern u l-Prim Ministru Robert Abela jibqgħu jiddieħlu bil-poplu Malti u jibqgħu ikunu huma parteċipi. Ma jistgħux jibqgħu jagħtu lil persuni bħal Konrad Mizzi, Joseph Muscat u Keith Kembri. Huwa qal il-kuntratt li sar bejn il-Gvern u l-Vitals huwa kuntratt vizzjat, għalhekk dan huwa konferma oħra li hemm kuntratt fraudolenti. Quddiem dan kollu l-membri tal-Kabinet u l-Prim Ministru Robert Abela huma kompliċi fir-reat kriminali. Il-poplu qed jgħid issa daqshekk u se nkunu aħna bħala l-aħħar bastjun flimkien mal-qorti illi nipproteġu id-drittijiet tal-poplu Malti u Għawdxi. Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista qal li llum il-ġurnata għandna parlament u sistema politika li huma mnawra bi gvern li qed jibqa' jiddefendi lil Joseph Muscat, Keith Kembri u Konrad Mizzi. Quddiem dak li ħareġ fil-medja lokali dwar Joseph Muscat, Bernard Grech qal li għandna Prim Ministru li qed jibqa' ma jagħmel xejn, bil-eks Prim Ministru Joseph Muscat li għandu obbligu li jagħti rendikont ta' emilu. Quddiem dan kollu id-dmir tal-Parlament Malti huwa li jagħti l-verità kollha lill-poplu Malti u Għawdxi. F'pajjiż demokratiku, pajjiż meta l-politiċi għandhom ikunu kontabbli ta' emilhom mhuwiex aċċettabbli li nħallu parlament bla snien. Għaliex illum ir-realtà hija li għandna sistema politika mnawra u rridu nkunu aħna li nieqfu ħalli dawn l-affarijiet jitranġaw u nerġgħu dal-pajjiż nġibu verament id-demokrazija illi bixraqlu. Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar il-kontijiet tad-dawl u l-ilma hekk kif ta' kuljum il-poplu Malti qed jinsteraq minn dawn il-kontijiet. Huwa qal li gvern ġdid nazzjonalista u kommess illi jagħti lura l-flus kollha misruqa. Aħna il-Partit Nazzjonalista li kif diġà qed huwa l-aħħar bastjun għal ġustizzja f'pajjiżna irid illi l-flus illi qiegħed jisirqek u li serqek gvern laburista illum għandna konferma li huwa iktar minn 50 miljun euro. Dak il-flus rridu nsibu minn fejn nagħtuhomlok lura, ħansibu minn fejn nagħtuhomlok lura għaliex aħna se nkunu waqlin, se nkunu qegħdin attenti, ma nixxaħħux imma ma nonfqux u ma naħlux fejn ma għandniex għalfejn nonfqu u naħlu, anzi il-ħela qatt. Marja Franca Lanza, Net News.